L-element żagħżugħ ħalla impatt pożittiv fir-riżultat miksub mill-Partit Laburista fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Il-Forum Żgħażagħ Laburisti qal li jinsab sodisfatt immens bir-riżultati li kisbu l-kandidati żgħażagħ li pparteċipaw f'isem il-Partit Laburista li ppreżenta tim b'saħħtu ta' 58 kandidat taħt il-35 sena. Minn dawn kienu eletti 44, persentaġġ ta' 76%, inkluż 7 sindki ġodda bliżar wieħed ta' 18-il sena u 2 kienu eletti mill-ġdid. Il-Forum Żgħażagħ Laburisti qal li bekk wieħed jista' jikkonkludi li l-kampanja Start kienet suċċess. Dwar is-sem taż-żgħażagħ ikkummenta wkoll il-Ministru Owen Bonnici f'attività politika fil-Marsa. Kenna riżultati fejn żgħażagħ se jkunu fil-qofol tal-ħidma tal-kunsilli, mhux l-inqas bil-kunsilliera żgħażagħ li ġew eletti, mhux l-inqas bis-sindki ġodda żgħażagħ li nataw l-opportunità li jservu lil pajjiżna. Il-Ministru Bonnici fakkar f'avveniment storiku ieħor marbut mal-istess elezzjonijiet u żgħażagħ. Iż-żgħażagħ tagħna ingħataw id-dritt ta' 16 sena illi jivvutaw għall-ewwel darba u ivvutaw għall-ewwel darba. Grazzi żgħażagħ talli ivvutajtu. Grazzi, irridukom tkunu fil-qofol tal-ħidma tagħna. Il-Ministru responsabbli mill-Kunsilli Lokali żied jitkellem dwar 3 miri li b'ottimiżmu qed jaħdem dwarhom il-Gvern li jinħoloq ix-xogħol, jinħoloq il-ġid u li l-ġid jitqassam b'ġustizzja. Ħidma li se tissaħħaħ bir-riżultat miksub fl-elezzjonijiet lokali. Ir-riżultat illi tajtuna il-bieraħ huwa riżultat fejn intom qed tgħidulna afdajnikom b'dan il-pajjiż, roddu ilna lura ġojjel, ġojjel, ġojjel. U hekk se nagħmlu ħanbidlu wiċċ pajjiżna.